Imma l-messaġġi konfliġenti żgur illi ma għenux biex il-poplu llum jimxi fid-direzzjoni li nixtiequh jimxi. U naħseb kieku kon iktar konsistenti fil-messaġġi u kon iktar kawti fil-mod kif minn sitwazzjoni ta' kważi lockdown totali bdejna niftħu l-bibien u ftaħnihom ferm iktar bil-mod u evalwajna l-impatt tal-ftuħ li qed nagħmlu x'qed ikun b'naqra iktar ħsieb u naqra iktar. Naħseb kieku s-sitwazzjoni forsi mhijiex dak li llum, imma dana xwieħed jista' jaħseb. Imma iva, il-messaġġi konfliġenti ma jgħinu xejn, assolutament. Saħaq dan Rej Busuttil, l-eks supretendent għas-saħħa pubblika, meta l-ġimgħa flaxija kien intervistat minn Robert Cremona fuq NetLife dwar il-pandemija u saħaq kif il-gvern tilef il-kredibilità bil-messaġġi konfliġenti. Meta inti ma tkunx konsistenti f'dak li qed tgħid, tibda titlef il-kredibilità. U allura in-nies ma tiqpax attent għal dak li qed tgħid biex dak li qed tgħid da importanti rrid nagħmlu. Illa li xi ħadd qed jgħid iswed u l-ieħor ħajjgħid abjad u jiena nippreferi l-abjad mill-iswed, mela jien l-abjad ħan nagħmel mhux l-iswed. Fuq il-vaċċin tal-influenza għalkemm mhuwiex ta' protezzjoni għal COVID-19 huwa serraħ moħħ lill-anzjani u l-vulnerabbli li t-tilqima tkopri lil dak li jkun matul ix-xitwa kollha kontra l-influenza u għalhekk ħeġġiġhom ma joqgħodux lura milli jitlaqmu. Kien għalhekk li appella l-Maltin iħarsu s-saħħa ta' xulxin. Mejja nibżgħu għal xulxin. Ġifri ejja nirrispettaw il-xulxin, ejja nżommu id-distanzi minn xulxin, ejja nilbsu l-maskra, ejja naħslu jdejna x'dik hija ħaġa importanti ħafna, illi wieħed jaħsel idejh jew juża l-alkohol rab biex jiddiżinfetta jdejh, il għaliex jekk mhux se nagħmlu hekk, in-numri ħajjibqgħu jiżdiedu, l-imwiet sfortunatament ħajjibqgħu jiżdiedu għax iktar ma jkollok numru iktar ħajmutu lek nies, u l-iktar nies illi huma vulnerabbli huma l-iktar nies illi ħajbatu. Għalhekk temm ifakkar li l-COVID-19 mhux biss taffettwa lill-anzjani iżda lil dawk iżgħar fl-età wkoll u għalhekk huwa dmir tal-pubbliku li jinfurzaw ir-rakkomandazzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa fuq xulxin biex jgħinu biex itrażżan l-imxija.